F'waħda miż-żewġ bokok tas-sede tas-Soċjetà fil-Armonika tal-Lord fil-Qrendi, shelter ta' żmien it-tieni gwerra dinija qed jerġa' jingħata l-ħajja fi proġett li huwa maqsum f'żewġ fażijiet. L-ewwel fażi ta' dan il-proġett ġie inawgurat mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli, li kien strumentali biex aktar kmieni din is-sena seta' jinbeda dan il-proġett. Din il-fażi kienet tikkonsisti fit-tneħħija ta' materjal tindif tal-post kisba ta' titjib fl-aċċessibilità permezz ta' turġien kif ukoll installazzjoni ta' dwal. Fuq din il-fażi li matula tneħħew 38 tunnellata ta' materjal, ħadmu 20 ħaddiem mit-taqsima tal-manutenzjoni u tindif fi ħdan is-Segretarjat Parlamentari għall-Indafa Pubblika u l-Protezzjoni tal-Konsumatur. L-istoriku militari u ċ-ċermen tal-Fondazzjoni Wertartna Mario Farrugia spjega kif dan ix-shelter għandu karatteristika partikolari. Normalment ix-shelter sat-tieni gwerra dinija issibhom illi l-galleriji prinċipali ma jkunux iktar minn 2 metri, fil-fatt dan huma ħafna iktar minn hekk. Li hija karatteristika partikolari ħafna, fil-fatt mhix komuni, issibha f'xi shelters oħrajn, però fil-każ partikolari ta' hawnhekk naturalment huwa pjuttost uniku. U żied jgħid li dan ix-shelter li tħaffer kollu bl-idejn imbena sabiex pan shelters oħrajn madwar pajjiżna jagħti refuġju lir-residenti tal-Qrendi kontra l-attakki tal-gwerra. Qal ukoll li dan ix-shelter tkabbar matul is-snin għaliex il-Qrendi laqa ħafna refuġjati matul is-snin u b'hekk kien hemm bżonn ta' tkabbir. Il-Ministru Farrugia spjegat kif issa se tibda t-tieni fażi fejn dan ix-shelter se jinbidel f'mużew. Minnaħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Deo De Battista li wkoll kien preżenti għal din l-inawgurazzjoni saħaq li dan ix-shelter ifakkarna fil-ħidma ta' missierietna kif ukoll fl-istorja ta' pajjiżna. Il-President tas-Soċjetà fil-Armonika tal-Lord Manny Gallia kellu klim ta' tifħir għall-ħidma tal-awtoritajiet. Di kienet esperjenza ħajja li llum aħna qegħdin nerġgħu nirxuxtawha qegħdin intu għall-ħajja biex tibqa' titgawda minn nies tal-lum u minni u mill-ġenerazzjoni li qatt tiġi. Nixtieq nirringrazzja lill-awtoritajiet li għenuna sabiex din il-ħolma s-sir realtà.